Lada li ħarġet l-ahbar li Zazax ta' 16 sena jistaw jenataw id-dritt tal-vot fl-elezzjoni tal-Konsil Lokali, il-jum bada b tal-forum Zazax Laburisti li d l-pozizjoni tijaw dan id-dritt. iktar iktartart segwa l partit nazjonalista li permetz tal-deputat Kristagjus u dik independenti Marlin Farruġa rassaq mozzjoni fil-parlament dwar il-sujġet. Mozzjoni li jukoltajt li zzaza għandom dritt jivvuta u fl-elezzjoni ġenerali. Mozzjoni li waslet tal-reazzjoni mil-partijt laburista li nota kif jaħasra li Simon Buzuttil rriti jtipolitiċi dza kwistjoni li fuqa jider li għaw konsens. Fakkar kif Joseph Muscat tkellem sam il-bidunet fuq li zazax ta' 16 il sena jivvutaw fl-elezzjoniet tal-Parlament Ewropew u anki f'dik ġenerali. U kien propju l ewwel gvern li ta' dritt tal-vot li l ta' dik l'eta biex jivvutaw fl-aħħar elezzjoniet lokali f'dak li kienet jissejja pala l ewwel pass. Min kajal il-Partit Nazjonalista il-sejrit jaqbis il-konsultazzjoni, il-kallim tijaw dwar l żazah der mux informat dwar is sujġet M kemm. Ma kemm hemm żgħażha ma tafx kemm hemm żgħażha? Hemm naf kemm hemm grazz. Hemm tista' tgħidlik. Kemm hemm fil-Kunsilli lokal ta' Sixti. Ok, thank you. Grazzi ħafna. Għal-kemmi s-sejri tjabis il-konsultazzjoni li l-gvern għalli sejamel, il partit nazjonalista għatma għamil dawn il-proposti, kontrarju għal ministru li ilu jamel azmin, Staqsejna dwar kol. Ferriġu f-muhkom dal-vota xil-Prem-Ministru tal-vota liż. ċaħti joħre kħoġbu għakamu ċtudis ma Al-darba t-nejn b'ajna minna j-risposta.